Waħda minn sensiela ta' żjarat bilan li jkompli jkun viċin in-nies biex jismgħu jifhem l-aspirazzjonijiet ta' kulħadd, il-Prim-Ministru mexxej tal-Partit Laburista Roberta Bela żar Wied iż-Żurrieq fejn tkellem mal-familji miġbura u mas-sidien tan-negozji f'din il-lokalità. F'Wied iż-Żurrieq bosta familji kienu qed jgħaddu ftit ħin ta' mistrieħ u divertiment filwaqt li t-tfal kienu qed jattendu għall-attivitajiet organizzati minn ċentri edukattivi li huma jiffrekwentaw. Il-Prim-Ministru tkellem ukoll ma' dawk li minn negozju li għandhom fiż-żona jaqilgħu l-għajxien tagħhom u tal-familja tagħhom. Dawn innotaw kif ir-rekords fil-waslit tat-turisti f'pajjiżna qed iħallu effett pożittiv fuq il-qlieħ tagħhom, fissru kif mit-turiżmu jiekol kulħadd e kif fiż-żoni bħal tagħhom igawdu mis-suċċess li jikseb dan is-settur. Il-Prim-Ministru sema suġġerimenti u l-ilmenti ta' dawk preżenti filwaqt li ltaqa' ma' diversi persuni miġbura f'Wied iż-Żurrieq. Waqt din iż-żjara l-Prim-Ministru kien akkumpanjat mis-Sindku tal-Qrendi David Kembri u rappreżentanti oħrajn tal-Kunsill Lokali.